Ministru, CEOs, missiedna distinti, sinjuri, grazzi tal-li ġejtu jina Clara Ġusordwej u fil-fat ħankun nitimmexxikom f'din l-avveniment speċjali, it-tnedija tal-kampanja Iftaħ u ixrob tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u r-Regolatur għas-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma. Illum qed nagħmlu pass importanti ħafna fl-istorja tal-ilma f'pajjiżna. Wara snin ta' ħidma, il-korporazzjoni qed wassal l-aqwa u l-itjeb ilma fid-djar Maltin u Mawġin. U dolodu f'din is-sieħa nkunu qed nifhmu iktar għaliex huwa l-aqwa u l-itjeb ilma u nibdew mill-ewwel billi nistieden l-ewwel speaker tagħna CEO tal-korporazzjoni is-Sur Karl Celia. Grazzi Claire, Onorevoli Ministru, Prof. Sgrauci, kollegi, ħbieb. Illum mhux biss ġurnata importanti għalina bħala korporazzjoni. Illum hija ġurnata rivoluzzjonarja, ngħidilha jiena, li illum qed naqtaw il-frott ta' snin sħaħ ta' ħidma li l-korporazzjoni la taħdem biex tasal din il-ġurnata. Ġurnata li fiha qed noffru l-aħjar kwalità u l-ittieb toma tal-ilma li aħna qatt kellna. L-avventura bdiet iktar ma' 5 snin ilu fejn b'investiment ta' iktar minn 127 miljun euro, konfinanzjament mill-Unjoni Ewropea dak iż-żmien, l-istrateġija kienet toward net zero utility. Ovvjament dan illum il-ġurnata bi pjan ta' investiment nazzjonali ta' 310 miljun euro għal 10 snin ġejjin, l-idea kienet trifu dak iż-żmien. Ovvjament ma ninsewx, jiena dejjem inħobb insemmija din, infatti ġrid qubija wkoll meta nsemmija. Il-punt ta' tluq huwa aħna Malta pajjiż żgħir b'riżorsi limitati ħafna. Aħna Malta m'għandniex muntanji, m'għandniex majjar, ftit li xejn tagħmel xita, l-ilma tagħna rridu nipproteġuh aħna. Sa minn żmien mis-sirijietna dejjem rajna bħala pajjiż biex nkunu one step ahead ngħidu aħna. Ġifieri konna l-ewwel pajjiż pereżempju fid-dinja illi kommissjonajna l-ewwel Rivers Osmosis pereżempju. Lura fi żmien tmeninijiet. Arafna matul iż-żmien li ma kienx importanti biss li nipproduċu l-ilma, ovvjament kien importanti li nibżaw għal dak kollu nipproduċu, given li l-ilma tagħna huwa costly, aħna reverse osmosis, it's very energy intensive, għandna bżonn ħafna flus, ħafna investiment biex nipproduċu l-ilma. Allura along the years mbagħad ġejna l-ewwel pajjiż fid-dinja pereżempju li morna l-ewwel smart grid, l-ewwel pajjiż fid-dinja illi għandna smart meters għand il-nistana. L-ewwel pajjiż fid-dinja ngħid jiena li qed ninformaw in-nies illum sa dalgħodu stess. Qed ninformaw in-nies min ikollu lik wara l-meter għalfejn nagħmlu hekk. Aħna qed nagħmlu hekk biex niżguraw li kull metru kubu tal-ilma li aħna nipproduċu jasal fejn għandu jasal, jiġi konsumat bl-iktar mod bil-aqal possibbli. Allura x'għamilna aħna bħala pajjiż ġifieri toqgħod tara looking back, dejjem rajna kif inkunu pass-soltre, nkunu pass-soltre, iżda minkejja li aħna pajjiż żgħir b'riżorsi limitati ħafna m'għandniex riżorsi li mardu nagħmluh, dejjem rajna kif inkunu minn tal-ewwel biex immorru l-teknoloġiji li ovvjament ikonna d-domanda biżżejjed ta' ilma biex ovvjament insostnu il-pajjiż tagħna. Jien nkun f'konferenzi, infatti ħana raw tara quddiem mill-President tal-Euro. Inkun f'konferenzi ma' pajjiżi oħrajn nibda nara pereżempju l-Italja, Sardenja, daw kellhom problema s-sajf li għadda, spiċċaw bla ilma, spiċċaw bil-Bowser qassam raħal qassam l-ilma. Southern France, Southern Spain, jalqu l-ilma daw jitfu l-ilma wara d-disda bil-lejl, m'għandhomx biżżejjed ilma kulħadd, jagħmlu shedding. Ta' pajjiżna ma jiġrux dal-affarijiet, aħna pajjiż żgħir, ġal kemm aħna pajjiż żgħir, dejjem niżguraw bl-effiċenzi kollha tagħna u bil-ftit tagħna li qed noffru apparti l-ilma llum qed naraw ukoll l-ilma bl-aħjar kwalità bl-aħjar toma. Jiġifieri x'qed nipprova ngħid jiena, ġifieri dawn huma snin sħaħ ta' xogħlijiet bdew minn missirietna permezz ta' nies tekniċi ġasdi oħra. Ovvjament niderjena fuq imma wara dan l-investiment, wara dan ix-xogħol hemm nies professjonali ħafna li ovvjament jiżguraw li apparti li nipproduċu l-ilma nagħmlu dan bl-iktar mod sostenibbli possibbli. Sostenibilità. Jiena ta' onur ngħid li bħala korporazzjoni naħseb pionieri ta' sostenibilità ġew pajjiżna. Ġifieri x'qed nagħmlu aħna x'għamilna. Mela konna l-ewwel pajjiż li morna l-Reverse Osmosis industrijali bħala pajjiż. Komplejna nimmasterja u neċċellaw f'dik it-teknoloġija, illum il-ġurnata għandna l-impjant ta' Hondo Rumen li biħerbaħna l-Energy Globe Award bħala l-iktar impjant effiċenti fid-dinja. Permezz tal-smart metering u permezz tat-teknoloġija żgurajna qed niżguraw li nibżgħu għal dak kollu li aħna nagħmlu ġifieri nibżgħu għall-ilma li aħna nipproduċu, hence record leakage levels hemm barra tnaqqis ta' 3% fuq sena l-oħra ġifieri li kienet minna stess kienet sena record. Ġifieri qed niffokaw fil-produzzjoni, qed nipproduċu l-ilma bl-iktar mod sostenibbli. Qed niżguraw li ma jkunniex ħela,
Dana wassal għal rekord ta' billing, għal rekord ta' flus mill-effiċenza li aħna qed inħejju rekord ta' 14%, ġifieri kellna 14% increase year on year mis-sena ta' qabel. Dana wassal biex investejna l-budget allokat kollu li kellna s-sena l-oħra ta' 40 miljun euro lura fin-netwerk tagħna. Ġifieri qed naraw ċiklu perfett. ċiklu ta' effiċenza, kwalità, investiment. X'qed nagħmlu llum, x'ankunu tinniedu llum? Bħala pajjiż aħna l-ilma tagħna għandna ġiex sorsi ta' ilma, l-ilma li jiġi mir-River Osmosis u l-ilma li nġibu mill-ilma tal-pjan. Tradizzjonalment l-ilma li konna nipproduċu mir-River Osmosis kien jammonta l 60% mill-ilma li aħna nqasmu ġewwa pajjiżna. X'għamilna l-ewwel along the years aħna rafna biex nkunu iktar sostenibbli. Għamilna kampanja pereżempju geospatial abstraction, xiġifieri, ġifieri flok intellaw l-ilma minn ftit boreholes, issa tintellaw iktar ilma minn inqas ilma minn iktar boreholes, geospatially along the island, biex aħna niżguraw li we don't overstress boreholes partikolari. Arafna li qed innaqsu iktar kemm imur qed innaqsu l-astrazzjoni. Issa tlajna, infatti llum qed inħabbru li tlajna iktar minn 70% li ilma li qed jiġi mir-River Osmosis. Xiġifieri l-ilma tal-pjan huwa ilma high in minerals, issa naraw tara qudiem ħajspjegalna Martin. L-ilma tal-pjan huwa high in minerals, xiġifieri meta tagħmel ix-xita u l-ilma jgħeddi minn ġol blat jiġbed miegħu numru ta' minerali. Ġab l-chloride ngħidulhom aħna li ovvjament dan jagħmel dan l-ilma high in minerals. Min-naħa l-oħra l-ilma ta' River Osmosis huwa ilma pur ħafna. X'nagħmlu aħna bħala korporazzjoni inħaltu l-ġixilmijiet biex nimmassimizzaw il-blend, nieħdu laqgħu mill-ġixilmijiet. X'ankunu qed nagħmlu issa? Ħankunu qed inżidu l-ilma mir-River Osmosis b'iktar minn 70%, ġifieri iktar minn 70% mill-ilma jkun qed jiġi mir-River Osmosis u qed innaqsu l-ilma tal-pjan. Ġifieri qed innaqsu il-livell ta' chlorides, il-livell ta' mluħa li n-nistana kienu jtomu rajt li sew mill-ilma tagħna. Dan wassal li naqqasna dan b'50%, naqqasna l-chlorides li mluħa mill-ilma b'50%. Biex intukom idea, safti snin ilu aħna konna nofru ilma bi chlorides ta' 500 mg per liter. Nowadays millum qed nibdew nofru ilma bi chlorides ta' 250 mg per liter kif inhu rakkomandat mill-WHO. Jiġifieri għaxin qed insemmi ħafna numru tajt l-istra. Ħafna xogħol wara din. Jiġifieri aħna permezz ta' dan l-investiment li għadt iktar kmieni, investiment aktar minn 127 miljun euro, kofinanzament mill-Unjoni Ewropea, rajna li jsiru l-upgrades neċessarji fl-impjanti ta' River Osmosis biex ovvjament dejjem il-laħqu mad-domanda nżidu kapaċità l-impjanti ta' River Osmosis. Rajna illi ninvestu fin-netwerk tagħna biex niżguraw harmonization tal-ilma xiġifieri. Aħna qabel tradizzjonalment min kien joqgħod viċin River Osmosis kien jieħu kwalità ta' ilma toma ta' ilma, min kien joqgħod il-bot kien jieħu toma oħra, min kien joqgħod Għawdex kellu toma oħra. Dina saftit xhur saftit ġimgħat ilu. X'għamilna aħna permezz ta' dan l-investiment bdinna network biex minn kull sors ta' ilma li aħna nirproduċu u waslu l-ilma b'mod ċentrali l-ġibjuni prinċipali tagħna, inħaltu l-ilma, intejbu l-kwalità u mbagħad nagħtu l-istess ilma lil kulħadd madwar Malta Għawdex. Ġifieri jekk toqgħod ma' xaxlok, jew nkellek toqgħod ma' Salforn, qed tieħu l-istess kwalità, l-istess toma ta' ilma. Dan qed nagħmluha millum. Ġifieri għall-ewwel darba fl-istorja kull min joqgħod f'Malta Għawdex ħajkollu l-istess kwalità u l-istess toma ta' ilma. It-tielet fattur importanti ħafna. Il-klorin. Ovvjament aħna nifhmu lin-nies jgħidu n-nies ma l-ilma tiftaħ l-ilma raħtu klorin, tuma ta' klorin. Aħna pajjiż, apparti li aħna pajjiż żgħir bla riżorsi, aħna pajjiż bi klima sħuna ħafna. Ġifieri, again, meta jqablunna lilna mal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea, jiena dejjem ngħid, infatti aħna dejjem hekk ngħidu flimkien aħna lilna irdu jqabluna ma' pajjiż Afrikan. Aħna klima tagħna hija klima sħuna ħafna. Allura tagħmel aktar challenging, tagħmel aktar importanti biex aħna niddisinfettaw l-ilma. Ġifieri il-klorin mill-ilma kemm naqqasni ukoll bi 30% permezz ta' tibdil fin-netwerk tagħna. L-ilma ma nistgħux ma nitfawlux klorin, ġifieri ma nistgħux ma niddiżinfettawx l-ilma. X'qed nagħmlu naqqasna livell ta' klorin skont id-direttivi li tajb ngħidu li l-ilma tagħna ilħaq id-direttivi Drinking Water Directive, we comply with the Drinking Water Directive, għandna laboratorju state of the art nies professjonali ħafna li jieħdu l-kampjuni ttestjaw l-ilma minn kull raħal, ġifieri dawn daily basis aħna ttestjaw l-ilma tagħna biex niżguraw illi qed nofru l-aħjar service possibbli mbagħad għandna d-Dipartiment tas-Saħħa li ovvjament huwa il-regolatur tagħna li niżguraw li konna l-aħjar kwalità ta' ilma. Ġifieri x'qed ngħidu llum, li qed ngħidu li tant tejjibna l-kwalità u t-toma tal-ilma. L-unika ħaġa li jonqos li iddejjaq dik it-toma li aħna nifhmuha hija l-klorin. Bekk issa nkun qed naraw tal quddiem kif sempliċement filtru, carbon filter, dik it-toma l-aħħar residwi ta' klorin nistgħu nneħħuha biex ovvjament in-nies ikollhom toma aktar pjaċevoli tal-ilma. Ġifieri billi qed nużaw iktar River Osmosis bħala korporazzjoni għandna investiment ta' €1.5 million
fis-sena biex ovvjament illaħqu nżidu l-kapaċità mir Rivers Osmosis. Imma nagħmlu hekk bħalma bdejt semmejta u hija port importanti ħafna. Ġifieri nħobbu ngħidu doing more with less. Ġifieri qed nipproduċu aktar ilma mir Rivers Osmosis. Żidna l-investiment imma bl-effiċenzi li aħad nigenjow along the years. Ġifieri l-effiċenza fl-operat, l-effiċenza fl-amministrazzjoni tagħna. Għandna biżżejjed flus, għandna biżżejjed fondi biex ninvestu f'din l-inizjattiva ġdida biex ovvjament nofru l-aħjar ilma bl-aħjar kwalità bl-aħjar toma possibbli. Iġveri fl-imkien nkunu katalisti, fl-imkien nkunu aħna illi nagħmlu kuraġġ in-nies għax din hija nifhimha, din hija kultura, aħna millum nibdew ngħidu sma' nibda x-xrob, iftaħu x-xrob mill-vid. Aħna rridu nkunu l-katalisti biex fl-imkien ovvjament nagħmlu din il-bidla u nedukaw lin-nies tagħna biex ovvjament dak li jkun jista' jiftaħ u jixrob għax iva fl-imkien qed nofru l-aħjar u li tjeb kwalità ta' ilma tal-vit li qatt kellna ġewwa Malta. Ħanerġa' nsemmija biex nagħlaq bija, nixtieq nirringrazzja l-ħaddiema kollha tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma li mingħajrhom ovvjament ma kunux ħankunu hawnhekk illum. Jiġifieri għandna sezzjoni ta' nies li qed jiżguraw id-domanda tal-ilma ġej mir-Rivers Osmosis, qed nara n-nies tagħna hawnhekk. Fl-istess ħin għandna n-nies li qed jimmattelu l-ġibjuni tagħna, pereżempju bħalissa għandna ġibjun tan-naxxar, qegħdin bla ġibjun tan-naxxar għax għandna nies għaddejjin bil-manutenzjoni ta' il-ġibjuni. Ġifieri at any point in time għandna xogħol għaddej across the network tagħna biex ovvjament aħna dejjem nofru l-aħjar kwalità tal-ilma tagħna. Ġifieri għal darb'oħra nixtieq ningrazzja l-ħaddiema kollha tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma, grazzi lil kulħadd u ejja ħankunu katalisti f'din il-bidla biex ovvjament inbidlu l-perċezzjoni tal-ilma tal-vit tagħna. Grazzi kulħadd. Grazzi ħafna Sur Ġilja, il-preżentazzjoni li missija dwar it-tibdil tal-ilma, ġifieri fejn konna u fejn qegħdin illum. U biex jagħmilna din il-preżentazzjoni nilqa' fostna Chief Executive Treatment and Monitoring Martin Polidano. Mela, bonġu. Hawnhekk qudiemkom qegħdin taraw water quality versus water taste. Li qal kemm huma żewġ suġġetti relatati, hemm qasma bejniethom. Taste toma hija xi ħaġa suġġettiva. Tajjeb. Quality hija xi ħaġa definita, jiġifieri xi ħaġa li wieħed jista' jkejjel u jqabbel ma' parametri. Biex nagħti eżempju, jekk ngħid cola, hawn min jgħidlek dak it-tip ta' cola ma jogħġobnix. Jiena Pepsi biss irrid il-Coke ma jogħġobnix. Ħadd ieħor jgħidlek bil-kontra. It-tnejn huma ta' kwalità tajba. Meta nitkellmu fuq water quality, il-parametri tal-water quality huma definiti minn direttiva Ewropea, Drinking Water Directive, u tispeċifika il fuq minn 35 parametru. Tajjeb. L-ilma tal-korporazzjoni jiġi analizzat u mqabbel ma' dawk il-parametri. Tajjeb, bħalma huma postijiet oħrajn fid-dinja. Mhux kull parametru għandu bearing fuq it-toma, tajjeb, ġifri hemm parameters illi, nagħtikom eżempji, jekk jiena nitfa' ċertu ammont ta' metalli jew ċertu ammont ta' organiċi, ta' kimiċi fl-ilma, biex nagħtikom eżempju, pereżempju nista' nitfa' mediċina, tista' tkun tasteless, ma fiha l-ebda bearing fuq it-toma. Imma ovvjament la mhux suppost tkun fl-ilma, allura dik itwaqqa l-kwalità. Mela jekk immorru għal slide li jmiss, fiha tkunu tistgħu taraw x'qalba qegħdin nagħmlu aħna fil-kwalità tal-ilma. Mela bażikament għalkemm il-kwalità tal-ilma f'dal aħħar snin dejjem kienet konformi mad-direttivi, tajjeb mal-parametri tal-kwalità, mela għalkemm tagħna kienet dejjem konformi magħhom, bil-bidliet li qegħdin nagħmlu dejjem nimprovjaw, ġifri dejjem, jekk int għandek limit li huwa ta' 100 jew less than 100, il-kwalità jekk tkun 80 hija tajba, ma kif tkun 60 hija aħjar. Ġifri aħna b'dawn changes fil-kwalità dejjem qegħdin nimprovjaw. Hemmhekk qudiemkom qegħdin taraw ir-riżultati ta' 3 parametri kif ħansejħilha hekk hija mkejla l-kwalità mill-popolin. Tajjeb għaliex mill-35 jew 50 parametru li hemm għax hemm minnhom li huma sum of. Il-poplu normalment jitkellem fuq imluħa, ġebla u illum il-ġurnata saret moda kulħadd jixtri il-TDS meters, Total Dissolved Solids meters, u jkejjel il-kwalità tal-ilma bihom. Ġifri hemmhekk qed nuri. Meta qed nitkellem fuq l-old blend,
Hemmhekk qed nagħti riżultati ta' 2024. Ma qabel 2024 issa se naraw konna diġà għamilna continuous improvement tajjeb fuqha. Bħalma semma s-CEO billi nżidu l-portion aħna tal-RO qegħdin innaqsu mill-groundwater. Il-groundwater mela l-ilma għandu żewġ fatturi importanti. L-ilma jiddissolvi ħafna l-affarijiet li jmiss magħhom. Ġifieri it is a very good solvent. Plus hekk ukoll l-ilma huwa l-ħajja. Ġifieri meta għandek ilma li jiġi nkuntatt ma' organism, ma' speċi li tista' tgħix ġol ilma hemm ħafna bakterjas li jistgħu jgħixu ġol ilma dak se jgħix. Ġifieri għalina iċ-challenge huwa dejjem li niżguraw dak li l-ilma ddissolva u aħna rridu nneħħu u niżguraw ukoll illi ma nħallux batteri ġol ilma mhux meta aħna nipproduċuh u jitlaq minn għandna, ma sakemm dan jasal għand il-klijent li hemm kilometri twal xi jgħaddi. Ġifieri hemmhekk fejn qegħdin taraw il-conductivity u t-TDS huma kejl ta' kemm hemm imluħa fl-ilma. Meta tngħid imluħa mhijiex il-melħ tal-ikel. Dak il-melħ tal-ikel iktar jaqa' taħt chlorides, tajjeb, sodium chloride. Imluħa huwa kull tip ta' chemical li hemm dissolved fl-ilma se jagħti bearing fuq conductivity u TDS. Ġifieri wieħed jista' jara l-qabża biss fl-aħħar sena. Tajjeb, hemm ukoll fejn wieħed qed jinnota kemm l-imluħa issa il-melħ bħala melħ tal-ikel tajjeb u anke l-ġebla li hija calcium hardness ukoll qegħdin jonqsu b'dan il-quantum leap. Nerġa' ngħid l-ilma dejjem kien konformi kemm bl-old blend kemm bin-new blend dejjem kien konformi mad-direttivi tal-Ewropa u anke microbiologically safe. Tajjeb ġifieri jista' dejjem jinxtorob. Fis-slide li jmiss ħadkunu qegħdin taraw it-trend tal-improvements fuq is-snin li għaddew, kemm fejn jidħol calcium, ġebla, u anke fejn jidħlu conductivity. Ġifieri, bħalma tistgħu taraw, għandkom mid-2018 il-qudiem, number 1 qegħdin taraw variations f'dak li jissejħu water quality zones. Ġifieri, għalkemm l-ilma kollu huwa konformi, mhux kull raħal kellu l-istess tip ta' ilma. Tajjeb aħna ngħidulhom water quality zones. Il-blend mhux ta' kull imkien kienet l-istess. Ovvjament minħabba kif l-infrastruttura, kif kienet l-infrastruttura. Qegħdin taraw ukoll kif ma' żmien bdejna nonqsu u kif issa mill-bidu ta' Marzu realistikament il-water quality zones qegħdin jispiċċaw u l-ilma ġie water quality zone waħda, ġifieri dik hija l-harmonization, tajjeb, u wkoll id-daqqa l-isfel fejn jidħol l-ammont ta' ġebla. Fis-slide li jmissem l-istess fejn tistgħu taraw l-imluħa bħala il-melħ, nsejħlu l-melħ tal-baħar, tajjeb jew il-melħ tal-ikel. Ġifieri araw minn fejn tlaqna għalkemm jiena wrejtkom il-quantum leap tas-sena l-oħra, araw il-reduction it-tnaqqis fl-ammont ta' melħ li fih l-ilma over the past 6 to 7 years u fejn ukoll l-istess ħaġa illum il-ġurnata qegħdin nitkellmu fuq one water quality zone b'ammont l-iktar ammont baxx li qatt kellna li huwa ta' 250 parts per million. Matul iż-żmien bdejna naqsu l-imluħa u l-ġebla u parametri oħrajn biex nimpruvjaw it-toma tal-ilma. Ma dana kollu, ħafna nsejħulhom hekk complaints ta' nies li ma jixorbux ilma tal-vit kienet għandu riħa ta' mediċina, għandu riħa ta' klorin, għandu riħa ta' bleach, kif tridni nixorbu. Mela, u hemmhekk nifhmuha għaliex inti realistikament ir-riħa tal-klorin hija overpowering. Tajjeb, ġifieri ħaxxhomha mill-ewwel. Però wieħed irid jiżgura li l-ilma li qed jasal għandu d-dar importanti li jkollu l-klorin. Il-klorin mhux biss dak li seħ primary disinfectant, ġifieri jitlaq minn għandna nadif, ma se jiżgura li fit-traġitt tiegħu sakemm jasal għand il-poplu l-ilma se jibqa' nadif
mill-bakterja. Tajjeb? Mela inti għandek trid l-ilma li jasal il-klorin biex inti għandek rasek mistrieħa li dak l-ilma huwa microbial, huwa safe ma fiex batteri. Tajjeb? Madana kollu la fih il-klorin bħala rieħa, toma, li l-ek jista' jkun illi jimbuttak. Allura, l-improvements kollha li għamilna fejn jidħlu titjib fit-toma, tajjeb, ma setawx jew ma jistgħux jiġu apprezzati sakemm wieħed ma jneħħix dan il-klorin. Però din hija xi ħaġa normali, li inti tasal xi ħaġa d-dar bħal meta nixtru prodott mis-supermarket u jisek se tneħħilu il-secondary packaging tiegħu il-cover. Tajjeb? Importanti, il-klorin mill-ilma ma jista' jispiċċa qatt. Tajjeb? Ġifieri għalkemm aħna niżżinna il-klorin, u meta ngħid niżżinna kien riżultat ta' testijiet fil-laboratorju u trials illi tiskelhom industrially with caution, għax ovvjament hawnhekk qegħdin nilagħbu ma' xi ħaġa li jkun smaw in-nies. F'dan il-proċess impruvjajna wkoll il-kwalità tal-ilma fuq parameters li m'għandhomx bearing fuq it-toma bħal huma trihalomethanes, jiġifieri huma affarijiet li jinstabu fid-direttiva, pajjiżi oħrajn li għandhom problema bihom, imma aħna mhux tal-li m'għandniex tal-li komplejna nimpruvjaw fuqha. Ġifieri din hija l-qabża fit-toma li għamilna aħna fin-numri. Grazzi. Issa jmiss fil-prezentazzjoni li jmiss fil-fatt ħar nifmu iktar dwar skema ġdida u bi pjaċir nilqa' li Chief Executive Officer tar-Regolatur għas-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma l-Inġinier Marjo Nabela. Onorevoli Ministru Dalli, kollegi, bonġu. Wieħed mill-aktar riżorsi essenzjali fl-istess ħin skars għal pajjiżna u għall-ħajja huwa l-ilma. Matul dawn l-aħħar snin il-Gvern kompla jaħdem bi sħiħ sabiex inkoraġġixxi aktar responsabilità u sostenibilità fejn jidħol l-użu tal-ilma. Illum ninsabu hawn flimkien mal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma sabiex nispjegaw l-iżviluppi pożittivi li qed isiru fih dan is-settur. Ir-Regolatur għas-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma jissorvelja kontinwament l-operat tal-Korporazzjoni biex jiżgura konformità mal-standards kemm nazzjonali kif ukoll dawk tal-Unjoni Ewropea. Matul is-snin il-Korporazzjoni għamlet titjib notevoli f'diversi oqsma, partikolarment fit-tnaqqis ta' telf ta' ilma mill-infrastruttura. U hawnhekk qed naraw titjib sena wara l-oħra. Il-Korporazzjoni tejbet ukoll il-proċess ta' taħlit tal-ilma tar-reverse osmosis mal-ilma tal-pjan biex tiżgura tom aħjar u aktar konsistenti u provvista tal-ilma tax-xorb ta' kwalità għolja madwar il-gżira kollha. Il-konformità mal-parametri tal-ilma li jiżguraw li l-ilma huwa tajjeb għax-xorb baqgħet tiżdied wara żieda fin-numru ta' kampjuni maħuda mill-laboratorju tal-Korporazzjoni. Barra minn hekk l-integrazzjoni tal-intelligenza artifiċjali u teknoloġiji moderni ta' monitoraġġ tejbet l-effiċjenza ta' distribuzzjoni tal-ilma. Kif kien imniedi fil-pjan ta' investiment nazzjonali ta' Malta bejn snin 2023 u 2033. Daw l-isforzi jirriflettu l-impenn kontinwu tal-Korporazzjoni għal titjib fil-kwalità immaniġġjar aħjar ta' riżorsi u sostenibilità tal-ilma. Minn hawnhekk nixtieq ngħid proset nirringrazzja lill-Korporazzjoni, il-kollegi tal-Korporazzjoni. Ir-Regolatur għas-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma llum qed inedi u se jkun qed jimmanistra l-iskema ta' Tap Water Scheme. Din l-iskema se tgħin lil dawk li installaw tamir biex tnaħħal klorin mill-ilma fid-dar permezz ta' carbon filter. Il-grant għal carbon filter se titla' minn 40 għal 60% tal-ispiża eliġibbli sa massimu ta' €1,000. Dawk interessati jistgħu japplikaw għall-lotja ta' taħdi l-iskema permezz ta' formula li tista' titniżżel direttament mis-sit elettroniku tar-regolatur rews.org.mt. Jew inkella permezz tal-formula tista' titniżżel mill-istess sit elettroniku tal-istess rews. Applikazzjonijiet għal din l-iskema jibdew jintlaqgħu minn nhar it-tlieta 25 ta' Marzu. Din l-iskema se tibqa' għaddejja sal-aħħar tas-sena jew tista' tingħalaq qabel jekk il-fondi jiġu eżawriti qabel. Aktar informazzjoni u dettalji jinsabu wkoll fuq is-sit elettroniku tar-Rews u dawk kollha interessati jistgħu jagħmlu kuntatt mar-regolatur permezz ta' email ukoll fuq enquiry@rews.org.mt
U aktar għajnuna tingħata wkoll fuq il-helpline ta' service.gov fuq il-153. Grazzi. Grazzi ħafna lill-Inġiniera Bela u issa kif smajna tajjeb permezz tal-investiment tal-korporazzjoni din se tkun ħaġa faċli ħafna għal kulħadd biex jiftaħ u jixrob. U fil-fatt ħanifhmu ftit iktar dwar dawn il-activated carbon filters. U ħana tudaqqatajn lejn id-diversi tipi ta' filters li wieħed jista' jixtri għandek. L-under-sink filters dawn jitwaħlu taħt is-sink tal-kċina u jipprovdu ilma filtrat direttament fil-vitu jirrikjedu ftit jew xejn manutenzjoni. Imbagħad hemm il-countertop filters. Filtri li jitqiegħdu fuq is-sink faċli biex jintużaw u ma jeħtieġu l-ebda installazzjoni. Għandek imbagħad il-filter jugs u gravity-based filters. Jugs b'kartridġ li jinbidel regolarment jew verżjonijiet akbar li jżommu aktar ilma. Mbagħad hemm il-faucet mounted filters. Dawn jitqabdu direttament mal-vit b'sempliċi adapter. Daw tajbin ħafna għal min għandu spazju limitat. Hemm għażla varjata u kulħadd fil-fatt issa jkun jista' jiftaħ u jixrob. Issa għandna messaġġ mill-MEP, mill-membru tal-Parlament Ewropew Thomas Bajjada li riċentement ġie maħtur bħala rapporter fil-Parlament Ewropew għall-istrateġija tar-reżiljenza u l-ilma. Ħanaraw il-messaġġ tiegħu flimkien. Illum flimkien qed nagħmlu pass koraġġuż. Post il qudiem, post tal-komunità, post lejn is-sustenabilità, is-saħħa u l-għaqal. Għal wisq żmien l-ilma tal-vit f'Malta ma kienx meqjus bħala l-ewwel għażla, anzi ġieli laqqas kien għażla għaliex it-toma ma kienitx pjaċevoli. Iżda llum dan se jinbidel. Illum qed inkunu revoluzzjonorji. Pajjiż li għandu ftit ilma sar wieħed mill-aqwa pajjiżi Ewropej b'teknoloġija avvanzata u kontroll strett tal-kwalità. Illum kull dar, kull familja se tirċievi ilma tjieb, sigur u ta' kwalità għolja u direttament mill-vejt. Għalhekk din hija libertà. M'għandniex għalfejn nibqgħu niddependu fuq il-fliexkien tal-plastik li ħamġu l-ort tagħna u l-baħar tagħna, m'għandniex għalfejn nibżgħu aktar għaliex din hija kwistjoni ta' fiduċja. Fiduċja fis-sistema li nbniet u fil-ħidma l-evoluzzjonarja tal-Water Services Corporation. Fiduċja li l-ilma li joħroġ mill-vitt tagħna issa huwa tajjeb daqs dak li nixtru fil-fliexkien. Fiduċja li dan huwa aħjar għall-ambjent, aħjar għall-bowt, aħjar għall-futur tagħna. Għalhekk illum qed insejħilkom biex tagħmlu l-bidla. Ixurbuh l-ilma tal-vejt għax l-aqwa għażla m'għadix fuq l-iskaffa, l-aqwa għażla issa qiegħda f'idejna direttament fid-djar tagħna. Ejja nagħmlu din il-bidla flimkien. Ħanaqsam ftit għal din in-naħa issa x'issanna sezzjoni qasira mhux twila ħafna fejn ħanippruvaw nifhmu ftit għax kien hemm ħafna misconceptions dwar dan is-suġġett u nilqa' miegħi lill-Professor Charmaine Gauci ħalli nistaqsija ftit mistoqsijiet, naħseb l-iktar mistoqsijiet li ġi mistoqsija kif inti l-ewwel nies? All right. Mela ħanibda bl-ewwel mistoqsija. Malta tinsab fost l-iktar 20 pajjiż fid-dinja u tinsab magħrufa bħala li għandha l-aqwa ilma tal-vit minn dawn l-20 pajjiż. Xi tfisser eżattament? Eżatt, din hija ħaġa importanti ħafna għaliex meta qed nitkellmu fuq l-ilma huwa dritt ta' kulħadd iridu nifhmu li jekk tħares lejn ċertu pajjiżi, Karl semma l-Afrika, mhux kull imkien għandhom l-ilma, allura dan huwa punt prinċipali li huwa dritt ta' kulħadd. Imma dritt ukoll ta' kulħadd li jiena nenfasizza bħala responsabilità ta' saħħa pubblika għal dan il-pajjiż hija li dak l-ilma huwa ilma li huwa sigur dik. U dak huwa importanti ħafna. U tajjeb niċċaraw li kif intqal kelliema ta' qabel li l-ilma li kien qed jiġi provdut mill-vit tagħna minnaħa ta' mikrobi ma kienniex problemi ta' mikrobi, dejjem dan kien safe, dejjem stajna nixorbuh mingħajr ma jkun hemm l-ebda konsegwenzi. Imma l-qabża issa hija li issa qegħdin intejbu wkoll it-toma.
Għaliex kellek nies li kellhom din il-perception li pers li forsi t-toma ma kienux qegħdin intom huwa tajjeb, kienu qed jaħsbu li mhux ilma tajjeb. Il-fatt ma kien xejn. Fatti aħna konna nsibu dilemma meta nippromovu xrob l-ilma tal-vit li n-nies kienu jgħidulna ma dan huwa tajjeb bħala sigur. Iva, dejjem kien tajjeb, immissa dan il-pass aħna ħankun qegħdin nkomplu lin-nies ngħidhom iva ixorbu l-ilma tal-vit għaliex għadu sigur imma anke jekk tħares lejn issa it-toma din hija wkoll aħjar. Ekku. Imma x'jagħmel l-ilma sigur biex jiena nkun nista' nixorbu kuljum? Bit-tfal tiegħi bil-familja b'kollox. Inta għandek is-sistema mill-bidu net sakemm tasal fil-vit tagħna, jiġifieri hemm sistema twila ħafna li kemm fil-manifattura kif ukoll li inti sakemm id-distribuzzjoni tasal fil-vit tagħna rridu nassiguraw li dak huwa safe. U hawnhekk għandna vantaġġ, aħna għandna servizz wieħed ta' ilma u Malta, huwa ta' vantaġġ għaliex aħna nistgħu nimmonitorjaw dan l-ilma kemm min-naħa tal-corporation infushom u aħna wkoll bħala awtoritajiet tas-saħħa nagħmlu dawk l-audits biex nerġgħu niċċekkjaw u naħdmu ħafna flimkien biex aħna nassiguraw li dan huwa safe. Issemma l-klorin. Hija ovvja li bil-fors irid jintuża l-klorin għaliex sakemm ħajasal fil-vit tagħna dan jista' jkun espost għal diversi riski. U l-klorin jintuża madwar id-dinja kollha. Infatti, laqda dinja tas-saħħa wkoll għandha il-rakkomandazzjonijiet tal-limits li għandu jkun hemm il-klorin. U dan ivarja ħafna. Iżjed ma aħna qegħdin noqorbu lejn il-lower limit li inti tista' tniżżel il-klorin biex inti żommu safe imma t-toma tibqa' tajba, iżjed aħjar. Tajjeb ħafna. L-ilma tal-vit versus l-ilma tal-fliexkun li nixorbu. Iva, din hija mistoqsija li saqsuna ħafna nies. Infatti, nies dejjem saqsuna imma nixorbu l-ilma tal-vit jew inkella tal-fliexkun. Il-vantaġġ li inti għandek l-ilma tal-vit huwa kbir ħafna. Għaliex l-ewwel bad taħt il-vit u qiegħed hemmhekk. Allora dak huwa importanti l-ewwel pass. Il-fatt li inti ftaħt il-vit u qiegħed hemmhekk għandek iktar ċans li ħat ixrob iktar minnu, dik xi ħaġa li aħna l-awtoritajiet tas-saħħa il-ħin kollu nippromovu biex nixorbu l-ilma u mhux sugar sweetened beverages. Li inti għandek is-soft drinks, juices li huma momijin bit-sokkrijiet u nafu xi problema għandna Malta ta' piżet u obeżità matwar il-kors kollu tal-ħajja, nibdew minn tfal sa kbar u diabete ukoll, allura l-ilma huwa l-aħjar ħaġa. Fatti l-ilma huwa l-uniku ħaġa li għandna fid-dinja li huwa 0 calories. U minn hemm barra jiġi jgħidilna li jiena neħxina nkabtat silma. Hija reżija ta' l-ilma li għandna ma jħaxxinx. Apparti dan kollu huwa importanti li jekk inħarsu lejn l-ilma tal-fliexken, dan ukoll skont id-direttiva tal-Unjoni Ewropea irrid jiġi ċċekkjat. Però dan ġie ċċekkjat la darba u last bottle. La darba telaq mill-fabrika u mbagħad ma jistax jiġi ċċekkjat iktar. Li huwa inkwetanti li nara jiena min-naħa tiegħi hija li aħna bħala Ministeru tas-Saħħa nkunu qegħdin naraw li dawn waqt li qegħdin fis-supermarket fil-ħwienet qegħdin jiġu stor tajjeb, imma la darba telqu mis-supermarket aħna m'għandniex iktar kontroll fuqhom. U allura hemmhekk bisħana li għandna aħna fil-fliexken hemmhekk jekk dawn jinżammu f'postijiet li mhumiex tajbin, hemmhekk ma jistax nibqgħu nassiguraw dak is-safety ta' dawn il-bottles. Eżatt. Ħaġa importanti wkoll li tajjeb insemmu hija naraw ħafna nies li jżommu dawn il-fliexken iż-żgħar U jerġgħu jimlewhom. fil-karozza jew inkella jerġgħu jimlewhom. Single use plastic qiegħed hemmhekk għax dak tista' tużah darba. Allura kemm hu iktar aħjar li inti tinvesti f'bottle li huwa vacuum, flask li huwa wkoll insulated ħalli inti żejjem ikun frisk, ftakru ġej is-sajf, kemm importanti nżommu hydrated u nimlewh mid-dar qabel noħorġu jekk inti qiegħed fuq il-post tax-xogħol. Tista' timleħ fuq il-post tax-xogħol, għandna tfal tagħna wkoll li waħda mill-obbligi bil-liġi li daħħalna li jkollhom ukoll supply ta' ilma u hemmhekk naf li water services qegħdin jgħinu ħafna wkoll biex it-tfal ikun jistgħu jieħdu l-fliexkun bottle tagħhom li jimlew minn dawn il-water fountains li jem fil-iskejjel ukoll. Barra li ħat franka ħafna xogħol, ħafna waste, ġifieri l-ħajja ħad tiġi ħafna iktar faċli. Eżatti. La darba timla l-botil. Kieku kelli nistaqsik x'inhuma
nsemmu ftit parametri ewlenin li għandhom jiġu monitored fl-ilma tal-vit. Law net għanna l-microbiological, jiġifieri dawn għanna dawk il-mikrobi li jistgħu jikkontaminaw l-ilma. U dawn jiġu monitored regolari ħafna, anka skont id-direttiva, biex naraw li dawn ikunu qegħdin f'livelli li ma jkunux qegħdin jikkontaminaw. Ġifieri għandek li coli, l-enterococci, li dawn huwa importanti li ma jkunux qegħdin fl-ilma. U dawn ma jkunux qegħdin fl-ilma minħabba li hemm il-permissible amount ta' klorin li jkun qed jiżdied. Barra minn hekk ukoll għandek it-tossiċi li jista' jkun hemm li wkoll jiġu monitored, għandna l-klorin bħalma rajna, għandna l-chlorides u forsi pont li nsemmi ħafna nies jaħsbu chloride melħ mela ħanżid il-pressjoni għax aħna ngħidu tiħdux melħ jew iżidux melħ li huwa assoċjat mhuwiex il-chloride mal-pressjoni imma s-sodium. Tajjeb, ġifieri dik tajjeb li niċċarawha wkoll. Il-carbon filters, smajt ninsemmi carbon filters differenti xi tgħidilna dwarhom. Bħalma semma qabel ukoll it-taste hija element ta' perception. Jiġifieri hemm nies li anka forsi kif ħajjitjieb forsi jridu xorta jaraw li jkun differenti it-toma tagħhom u jridu jinvestu f'carbon filters, dawn huma safe. Tajjeb, u anka huma permissibbli anka mill-laqdanini għas-saħħa, però l-iktar ħaġa importanti hija li timxi ma' dak li jgħidlek il-manufattur. Ġifieri jekk il-filter suppost bidlu wara 6 xhur, trid bidlu wara 6 xhur għaliex inkella ikun hemm ġbir ta' mikrobi ġa fih li mbagħad iva jistgħu jkunu ta' detriment tas-saħħa. Jiġifieri jistgħu jintużaw jekk il-persuna jixtieq li jkompli ibiddel fuq it-toma ta' l-ilma li qed jiġi provdut, imma imxu dejjem mal-manufacturer's instructions. Dejjem jissemma li kemm importanti li nixorbu l-ilma u għalfej il-minerali li nsibu fl-ilma tal-vit. X'ġid jagħmlulna? Għandek ċertu minerali li huma importanti, ġifieri tħares pereżempju wieħed minnhom il-magnesium dak huwa importanti għas-saħħa tal-għadam tagħna, anke l-kalsium ukoll huwa importanti, imma dejjem għandek il-permissible levels u jekk inħarsu anke lejn il-monitoring ta' dawn il-permissible levels dejjem huma baqgħu hemmhekk tajjeb. Tajjeb ħafna l-aħħar ħaġa li nixtieq insaqsik, ħafna ninkwetaw fuq il-ġebla li nsibu fil-ktieli u hemm xi riskju għas-saħħa. Iva, dawn l-istess, ġifieri jekk inti tħares lejn il-kalsium, naraw mill-slides li rajna qabel li dawn kienu dejjem within the permissible levels, tajjeb, m'hemmx riskju għas-saħħa qatt ma jista' jitlaqu li ħafna u li mhuwiex kaġun ta' ġebel fil-kliwi, tajjeb li ħafna nies jaħsbu. Li jista' jkollok jekk ikollok il-kalsium u li tara pereżempju it-toma forsi ma tkunx daqshekk tajba u anke jekk talli l-ilma fil-kitla tagħmel tara forsi il-ġebra, però b'dawn l-investimenti qegħdin naraw li hawnhekk ukoll improvjajna. Jekk aħna qegħdin ikollna l-ilma tal-vit li nistgħu nixorbuh dirett, aħna nħossu li hemmhekk inti jista' jkollok nies li ħajmorru iktar għal jixorbu ilma milli jixorbu beverages oħrajn. Ħafna. Barra minn hekk ukoll għandek benefiċċji oltre. Jiġifieri jekk aħna nħarsu li jekk inti tixtri il-fliexken il-plastik naflu kemm jagħmel ħażin, naqsu iktar il-problema ta' dawn il-BCRSs, etc. li trid toqgħod mor tikjuja u kollox. Huwa cheaper ukoll li aħna għandna il-vit li tajjeb ngħidu li mhuwiex expensive. Mhux għax ma jiġix expensive, imma għaliex minħabba sussidji li għandna aħna jinnexxinna naslu f'dawn il-livelli u dak huwa qed nippromovu iktar xorb tal-ilma wkoll u anke innaqsu mill-emissions għaliex jekk inti ħajkollok il-fliexken tal-ilma ħajkollok ħafna trasport, ħafna iktar traffiku, ħafna iktar emissions mit-traffiku, allura l-benefiċċju tas-saħħa ħajkompli jiżdied holistikament. U mhux qed ngħidlek għax tippreżenta l-event biss, ma nafx doqtuħx lil mamma vera tajjeb, it-toma vera tajjeb. Grazzi, isma' ċabċipa doppja xirna naħlu kollox f'10 minuti. Ġifieri vera. Għax
Kien l-inkwit tagħna, proset ħafna l-professor Germain Gauci, imiss issa għandna messaġġ speċjali mill-President tal-Euro biex infehmkom daqsxejn hija Federazzjoni Nazzjonali tal-Assoċjazzjonijiet tal-Ilma li fiha 33 pajjiż fil-fatt madwar l-Ewropa mdaħlin f'din l-assoċjazzjoni. Ħanaraw dan il-messaġġ qasir minn Par Dalheim. To start with, thank you for having me. I'm proud to say that I'm the president of the European Water Service Providers. This means the water sector are by far the largest food producer in the world, in this case in Europe. Every day we deliver 500 million European citizens with water services. Think about it. You get fresh, safe water delivered straight into your home. You don't need to carry like heavy bottles and stuff. And when you're done using it, we actually bring it, collect it back to us, we treat it, we clean it and leave it back to nature. And then we do drinking water again and again and again and again. It's a fantastic circle with harmony with the blue planet we're living on. Bottled water means manufacturing, transport, and unnecessary emissions. Tap water is local, climate smart, and really efficient for your wallet. So, I'm truly impressed about Carl Silla and what his team has actually achieved, because you guys made it possible to actually make good decisions for the people in Malta. The Malta people can do smart choices for their own, smart choices for the climate, smart choices for the next generations to come. So, this is a win-win situation. So leave the bottled water on the shelf and let the future flow through your taps. So, I hope you really enjoyed the event and stop drinking bottled water. Carry on with the tap ones. Issa bi pjaċir nil-Onorevoli Ministru Mirjam Dalli ħalli tagħmel id-diskors tal-okkażjoni u nagħlqu dan l-avveniment speċjali. Wara nofsinhar tajjeb il-kulħadd. Illum ikolli nammetti magħkom kollha kemm intom kemm qed inħossni proud li wasalna propju f'dan il-punt. U dalgħodu ovvjament meta kont qed nipprepara tfal biex noħorġu, għandi żewġ tfal żgħar, wieħed 11 wieħed 8. Iż-żgħar dejjem saqsini x'għandi matul il-ġurnata u peress li llum ħassejt niprawd li wasalna u ħankunu qegħdin inħabbru dan il-proġett u kif l-ilma tal-vittana huwa tajjeb, sigur, kullimkien. Ovvjament bdejt ngħidlu x'għandi matul il-ġurnata u tani naqra ħarsa. Tipo, what's new? U bad għad naħseb naqra bir-raġun għaliex it-tfal tiegħi id-dar tagħna peress li investejna f'sistema żgħira ta' filtrazzjoni jixorbu l-ilma mill-vit. Imma għal ħafna minna li tixrob l-ilma mill-vit kienet forsi xi ħaġa li konna nagħmlu meta konna żgħar, imma mbagħad qisu ma' żmien inbidlet u morna iktar għall-ilma fil-ixken. U qatt naħseb naqra qed probabbli għalhekk jisni mejn sejra nagħmel xejn kbir illum. Imma fir-realtà nafu li għal ħafna minna dan huwa pass enormi u naf li huwa pass enormi għaliex meta nkun qed indur anke fil-lokalitajiet man-nies, in-nies beda tidħol il-kurżità u l-interess għaliex kienu qegħdin jaraw ukoll spots ta' informazzjoni li jistgħu jixorbu l-ilma mill-vit. U bdew jisaqsuni hemmhekk ser tagħmlu vera nistgħu nixorbu l-ilma mill-vit. U kont qed nitkellem ukoll ma' CEO tal-Water Services qedlu naħseb hija waħda minn dawk l-inizjattivi li vera ġibdet interess tan-nies. U tinduna inti għaliex tkejjel kemm ikun hemm interess anki mill-kummenti li tkun qed tirċievi meta tibda tiltaqa' man-nies u tinduna li din hija inizjattiva li qed toħolqilhom il-kurżità. Però xtaqt nitkellem magħkom illum fuq 3 affarijiet
li għalija huma kruċjali 3 punti. Claire semmieta l-ewwel u ħadet li naqra dal-lajn għaliex jiena kont se nsaqsikom l-ilma li għandkom qudiemkom jekk doqtuħx l-ewwel nett għax qed nara minn għandu l-ġags għadhom naqra mimlijin tidu tixorbu iktar. Però jiena x'kien xrobt l-ilma vera tajjeb. Ġifieri dak huwa l-ilma li ser ikun qed jasal mbagħad fid-djar tan-nistana. U allura għalhekk inħossnikom dan iġib wiċċi minn quddiem ngħid kemm jien gburija b'dan il-pass għaliex l-ilma li pruvajt huwa ilma tajjeb u naf li huwa ilma sigur u moħħi mistrieħ li għall-familja tiegħi u anki għalija nnifsi ser inkun qiegħda nagħmel l-aħjar għażla. U dik tal-lum li qegħdin nitkellmu dwarha hija għażla. Wasalna f'punt fejn lin-nies qegħdin iva intuhom l-għażla li jmorru għal ilma ta' kwalità fil-kumdità ta' djar tagħhom kemm jiftħu il-vit u ilma li huwa sejf għalihom u li hija għażla wkoll ambjentalment sostenibbli. Mela x'inhu ma 3 punti kruċjali li xtaqt li nifoka fuqhom. L-ewwel nett, dak li qegħdin inħabbru illum iva huwa proġett ambizzjuż. Huwa proġett li ħlomna dwaru li t-tim kollu tal-Water Services ħadem ħafna u ħafna fuqu u li wasalna biex illum qegħdin nagħtu lil pajjiżna l-aqwa ilma tal-vit li qatt kellu dan il-pajjiż. Issa kif diġà smajna il-livelli u il-kwalità kienu diġà għoljin fejn jilħu pereżempju livell ta' saħħa, fejn jilħu livell ta' sigurtà u ovvjament kienu dejjem fil-parametri tar-regoli Ewropej. Però bl-investiment li għamilna, indirizzajna forsi waħda minn dawk il-concerns li kienet fadal it-toma. U allura bl-investiment li għamilna tiebet it-toma u issa qegħdin ngħidu li għandna toma tajba kullimkien mal-pajjiż kollu sew f'Malta u anki f'Għawdex. It-tieni u saret referenza għaliha. Issa li għamilna dan l-investiment bħala gvern u anki bħala korporazzjoni, irridu naraw li jkollna bidla fil-kultura. Ifisser li għandu jkollna l-ikbar fiduċja fil-kwalità tal-ilma tal-vit tagħna. Wara kollox għandna studji indipendenti u għandna riċerka li diġà tpoġġi lil pajjiżna fost l-aqwa. U mbagħad għandek it-tielet punt. It-tielet punt huwa li f'konformità sħiħa ma' dak li jemmen dan il-gvern u qegħdin nagħmluha fuq diversi aspetti qegħdin ninċentivaw il-familji biex jagħmlu din il-bidla fil-kultura. Sew bajnuna diretta u anki b'saħħitha kif ġie diġà spjegat mir-regolatur u anki minn Claire innifisha dwar kif nistgħu bi ftit spejjeż permezz tal-carbon filters fejn il-gvern ser ikun qed jgħin naraw li jkollna wkoll aċċess għal kulħadd li jista' jmur għal din l-għażla. U allura ħanibda mal-ewwel bl-investiment. Għandna Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li hija leader fit-twettiq ta' proġetti innovattivi li jġibu l-bidla li għatu servizz aħjar lill-konsumaturi Maltin. Grazzi Karl lilek, lit-tim kollu li għedin magħna hawnhekk, però lill-ħaddiema kollha tal-korporazzjoni. U għedha ngħidlek għaliex kull darba li niġu għandkom bidea, kull darba li niġu bi pjan, qatt ma smajt il-kelma le, anzi tibdew taħdmu fuqha mal-ewwel u tkunu kapaċi timplementawha u timplementawha b'suċċess. Però aktar minn hekk qiegħda nara korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma li qed tkun innovattiva, qiegħda tassorbi bl-aqwa mod il-fondi Ewropej u l-ħin kollu taħdem biex ittejjeb l-operat tagħha u biex tassigura li l-operat tagħha ikun dejjem aktar sostenibbli. U kien biss b'din il-mentalità u b'dan il-ħsieb li llum irnexxielna niġu hawnhekk inħabbru ir-riżultati tal-ħidma tagħkom biex inkunu qegħdin inwasslu dan il-proġett. Sa dan huwa proġett li mhux biss kien jeħtieġ investiment kapitali imma jeħtieġ ukoll ovvjament investiment rikorrenti ta' kull sena għaliex huwa investiment essenzjali ħalli il-pajjiż ikollu dejjem l-istess livell tajjeb ta' ilma tal-vit. Mbagħad tkellimna dwar il-bidla fil-kultura. Issa ħankun ċara, semmejta l-ewwel ma kontx niġi hawnhekk illum nitkellem fuq il-bidla li rrid nara lil familji Maltin u Għawċin jagħmlu li kieku jiena ma kontx konvintissima li din hija l-aqwa għażla fuq diversi aspetti. Però ikkonfermat ukoll il-professur Charmaine Gawci, ikkonfermaw testijiet oħra fil-laboratorji, għandna ilma sigur li jilħaq il-livelli li huma meħtieġa. U hawnhekk
Permettu li nirringrazzja lil Prof. Charmaine Gauci tax-xogħol li tagħmel bħala regolatur lilek u lit-tim kollu għaliex nifhem ukoll ir-responsabilità kbira li ġġorru. Għalina, is-saħħa hija l-aktar ħaġa importanti. U grazzi għal dan l-investiment lill-familji Maltin u Gawċi qegħdin nagħtuhom għażla sostenibbli, qegħdin nagħtuhom għażla sigura u li tagħmel anki sens finanzjarju għalihom. Fuq kollox hija wkoll għażla ambjentali għaliex aktar ma nies imorru għal din l-għażla aktar ser nkunu qegħdin ngħinu biex nipproduċu anqas skart tal-plastik, pereżempju, u hemm benefiċċji oħrajn għaliex dawn huma benefiċċji li ħajkunu qegħdin jagħmlu sens għan-nies illum u għal pajjiżna sew illum, però anki fil-futur. U dawn huma benefiċċji li nistgħu noħduhom b'serħan il-moħħ għaliex dan il-pajjiż qed jinvesti fejn huwa verament meħtieġ. Issa nemmen li din mhijiex biss bidla fil-kultura għall-familji tagħna, imma ħankun qegħdin nimbutaw biex naraw din il-bidla wkoll f'setturi oħra. Insemmi pereżempju fejn jidħol it-turiżmu. Fil-fatt fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin il-korporazzjoni ser tniedi inizjattiva immirata lejn ir-ristoranti, lejn il-lokandi u anke s-settur privat biex jingħaqad magħna propju f'din l-inizjattiva. U mbagħad l-aspett tal-għajnuna li nagħtu wkoll bħala gvern. U nemmen bisħieħ li waħda mill-eżas affarijiet li għandhom in-nies hija li huma liberi li jażlu. Għalhekk meta nkunu qegħdin nippromovu bidla fil-kultura, nażlu li nagħmlu dan billi ninċentivaw dik il-bidla, billi ninċentivaw lin-nies. U hekk qegħdin nagħmlu wkoll din id-darba. Qegħdin nagħmlu hekk blotja ta' 60% għal min jinstalla carbon filter bilan li tkompli titjieb it-toma. U grazzi għall-investiment li għamilna, qegħdin nitkellmu issa dwar filtru sempliċi li ser ikun biżżejjed. Jiġifieri m'hemmx sistemi li jiswew ħafna flus, imma filtru sempliċi li ħajkun biżżejjed għaliex l-investiment min-naħa tal-korporazzjoni sar b'saħħtu. U allura hemm dik l-għażla, però nifhem ukoll li forsi jkun hemm min ikun irid jinvesti f'sistemi aktar elaborati, anke jekk nenfasizza b'dan l-investiment m'hemmx għalfejn, però ħallejna dawk l-inċentivi li qegħdin hemmhekk fis-seħħ ukoll. U hawnhekk irrid inrotħajr lill-Inġinier Marġan Abela lit-tim tiegħu fil-Rews għax-xogħol li jagħmlu fuq dawn l-inċentivi u għax-xogħol li jagħmlu wkoll fuq dan l-inċentiv partikolari. Issa finalment ippermettuli nisqar magħkom kemm jiena gburija mhux biss b'dak li għamlet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, imma kemm jiena gburija b'dak li għamel dan il-pajjiż matul is-snin. Minn gvern differenti għall-ieħor, wieħed jibni fuq l-ieħor f'settur fejn naħseb li qegħdin leaders mhux fl-Ewropa biss, imma anki globalment. Għaliex anke meta niltaqgħu ma' kollegi barra minn xtutna, naraw dak li qegħdin nagħmlu aħna, minkejja li aħna gżira żgħira, u dak ukoll li jagħmlu kollegi barra minn xtutna. Tajjeb ngħid ukoll li qegħdin immexxu b'dan il-mod anke f'setturi differenti. Pereżempju meta ftit ta' xhur ilu konna minn tal-ewwel fl-Ewropa, anzi propjament konna l-ewwel, li waqqafna l-Awtorità għall-Azzjoni dwar il-Klima. U dakinhar kont spjegajt kif din hija inizjattiva minn sensiela. Qed ukoll dakinhar li dan kollu kien ser jibqa' akkumpanjat b'inizjattivi b'saħħithom li jġibu d-differenza u li jkunu mifruxa fuq sma differenti. U din tal-lum hija inizjattiva oħra b'saħħitha. Issa, dak li qegħdin niċċelebraw illum jirrappreżenta wkoll bidla li taffettwa kull dar, taffettwa kull familja u taffettwa kull ċittadin fil-Gżejjer tagħna. U bħala pajjiż gburin bil-kapaċità tan-nistana li waslu l-eċċellenza, gburin li għalkemm Malta gżira żgħira tista' tikseb dak li ħafna pajjiżi akbar minn għadhom qegħdin jaspiraw għalih, u dan mhuwiex kliem fieraħ. Dan huwa diskors li kif semmejt jgħidu li rappreżentanti ta' pajjiżi oħra meta nkunu qegħdin niddiskutu dan is-settur. Però fuq kollox illum qegħdin inwettqu wkoll ħolqa oħra mill-pjan li għandna l-pajjiżna għaliex qegħdin nimplementaw weda oħra tal-manifest elettorali li huwa l-boxla tagħna fil-ħidma li nkunu qegħdin inwettqu ta' kuljum u biex inkun preċiża dan irreferi għal miżura 387 tal-manifest.
U vera nista' ngħid li dinja weda li mhux biss qegħdin nimplementawha issa li ħankunu implementajnija totalment. Imma nemmen li l-bidla kbira għada u ser tibda u hija possibbli meta nwettquha l-koll kemm aħna flimkien. Issa tal-aħħar dawn huma kolli ngħid l-isbaħ ġranet li nkun qed ngħix fil-ħajja pubblika. Meta nkun qed nara proġett li naf li huwa ta' ġid, proġett li lna naħdmu fuqu, meta narah qiegħed jitwettaq u aktar u hekk minn hekk meta il-benefiċċji ta' dak il-proġett li nkunu qegħdin inwettqu mhux biss ikunu qegħdin jaslu għand in-nies illum, imma ikunu qegħdin ilestu wkoll il-pedamenti għal ġenerazzjonijiet tal-futur. Mill-ġdid grazzi lil dawk kollha involuti lit-timijiet li għenu biex illum wasalna hawnhekk u biex qegħdin nagħmlu din l-inizjattiva realtà u hija ħalli mmexxu l-kelma ħalli aktar u aktar nies iħossu li huma fiduċjużi li jużaw l-ilma tal-vit. Grazzi ħafna. L-ilma tal-vit. Sempliċi filtru, tista' tiftaħ u tixrob. Mela, wasanna fl-aħħar kemm infakkar ftit lill-ġurnalisti li issa għandkom sezzjoni fejn tistgħu iddu u l-ilma jien nixtieq ngħidilkom grazzi. Kull avveniment li nippreżenta jkun speċjali bil-mod tiegħu, ma dan ikolli nisqar li huwa daqsxejn iktar speċjali għax għalija huwa mument storiku fl-istorja tal-ilma f'pajjiżna. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, sa nistedinkom għandna reception żgħira ftit ikel u jxorbu kemm tifilħu l-ilma biex niżlu l-ikel kollha flimkien. Grazzi ħafna u l-kumplament tal-ġurnata tajba.